Il-pulizija għaddejja bit-tfittxija r-raġel x'aktarx ta' nazzjonalità barranija fil-waqt li qed iżżomm żewġ tirġiel arrestati brabta mal-isparatura li saret tard it-tlieta filgħaxija fi triq Burmarat in-Naxxar. Qalu dan sorsi qrib il-korp tal-pulizija ma' One News. L-istess sorsi qalu li mhux qed jiġi esklus li tressaq lil xi ħadd minn dawn l-irġiel il-qorti fis-sigħat li ġejjin, akkużati anke b'attentat ta' qtil. L-isparatura seħħet għal-ħabta ta' 11:09 ta' tlieta bil-lejl fejn jidher li nqal argument bejn tliet irġiel fejn allegatament wieħed minnhom ħareġ arma tan-nar u spara tiri lejn it-tnejn l-oħra. Fil-fatt raġel ta' 43 sena mir-Raħal Ġdid indaraf din l-isparatura li saret qrib stabbiliment tal-ikel fiż-żona industrijali tal-Hard Rocks li tinsab fil-limiti tan-Naxxar qalb l-uffiċini u l-fabbriki. Il-midrub ittieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief. Madankollu ix-xena tar-reat għadha qed tiġi kkonservata bis-sorveljanza tal-pulizija. L-aggressur ħarab minn fuq il-post vettura fejn huwa mifhum li din instabet ftit tal-ħin wara fil-Mosta. Sorsi li tkellmu ma' One News sostnew kif mal-ewwel indikazzjonijiet jidher li dan il-każ ser ikun xi ftit jew wisq ikkomplikat minħabba diversi truf bejn it-tliet persuni involuti. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha l-investigazzjonijiet tal-pulizija qed jitmexxew mill-Assa tan-Naxxar.